Tħabbret il-mewt ta' Aurelio Belli, surmast u manager f'dan l-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Huwa kellu 49 sena u kien ilu jiġġieled battalja kontra l-kanċer, l-ewwel fil-pulmun u aktar tard ukoll f'wieħed mir-rukkelli ta' daru. Belli kien figura rispettata ferm fix-xena mużikali Maltija, magħruf mhux biss għall-ħila tiegħu bħala kompożitur, iżda wkoll l-impenn tiegħu fit-tmexxija mużikali ta' avvenimenti kbar bħal Rokestra, Mużika u Night at the Palace. Fil-fatt l-aħħar sem tiegħu kien proprju f'mużika li għadda, xhieda tal-impenn tiegħu li baqa' jservi lill-mużika sal-aħħar. Fil-ħajja personali tiegħu Aurelio kien miżewweġ lil Gloriana li hija bint il-kantanta veterana Helen Mikallef li mietet ftit tal-ġimgħat ilu. Biex il-mewt ta' Aurelio ġib magħha telfa doppja l-familja kif Gloriana tilfet lill-omma u ftit wara wkoll lill-żewġa. Inċidentalment kienet istess li deret fuq il-palk ta' mużika xarilu biex tkanta waqt mument emozjonanti ta' tifkira u tislima lill-omma. F'intervista li kien tal-TVM News fil-bidu ta' Marzu Belli kien qal kif il-mument meta skopra li kellu kanċer bidillu ħajtu mill-lejla n-nar. Iżda minkejja kollox dejjem għażel li jħares il-qudiem u jibqa' dej u kien jemmen li l-kuraġġ huwa nofs il-fejqan u li wieħed m'għandux jaqta' qalbu quddiem l-isfidi tal-ħajja. Anke meta sapruħu jaffaċċja ostakli ġodda fil-kura tiegħu, Aurelio baqa' jara l-ħajja bħala avventura u kompla jferraħ lill-udjenzi bix-xogħol tiegħu. Kont inkun ħafna moġuħ, ġifieri kien ikolli affarijiet kieku nieqaf naħseb li kont nikrolla. Fost il-ħafna reazzjonijiet ta' niket għal din l-aħbar, il-Prim Ministru Roberta Bella u Martu Lidja deskrivew lil Belli bħala definizzjoni ta' kuraġġ u reżiljenza. Qalu li minkejja d-diffikultajiet dejjem baqa' pożittiv u ġilet b'saħħtu l-isfidi tal-mart. Fakru wkoll fil-kontribut tiegħu fil-kunċert A Night at the Palace fil-Girgenti fejn kien għadu qed jaħdem għall-edizzjoni li jmiss. Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg sellem il-memorja ta' Belli u qal li kien sors ta' ispirazzjoni anke għaliex ma qatax qalbu f'mumenti diffiċli ta' mart. Il-Ministru għall-Kultura Win Bonici qal li qalbu hija maqsuma għal din it-telfa l-arrieda u deskriva lil Belli bħala bniedem pożittiv, qalbu tajba u li kien iħobb l-arti aktar minn kollox. Fuq is-sit elettroniku tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, Aurelio Belli jiddeskrivi l-mużika bħala ġenna fuq l-art. Illum din il-ġenna fuq l-art tibqa' tgħix fil-wirt mużikali li ħalla warajh, wirt li se jibqa' jferraħ u jispira lil ġenerazzjonijiet futuri.